Yani artık bu iş daha 5 yukarı. Il-gvern ma kienx baqa' lu maġġoranza fl-aħħar sena għaliex kien hemm deputati tal-gvern illi sar indipendenti. U mhux qegħdin inpiċċu x-xara fl-aġina fija, imma rajna l-aġina fix-xar u l-maħni għamil lejla. Itlob għalina, sinjura. Ħafna. Għandna bżon ħafna talb. Ħafna. U ħafna voti. Ħafna. Ħafna. Inti mort tipprova tixtriha. Oh, la rawd ma sab ma sibna u lanqas meb. Smajna bil-road. U laqa smajna bil-map. Iżgħajna simna t-tajja, bittilna direzzjoni, fajja vers, u bħajna t-tajjin, ġorħaj. U bħajna t-tajjin, kastaw, ġorħaj. Għax l-min tafu tistassi xalih. Kif kontu tafu x-senajt? Sajmi, ma nafx biex qed tidħak, eh, ġiżi. Incident bħal dak. Ejma jgħażru tad-dak.